Mill-aħħar sena ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista għallum il-ġurnata l-ammont ta' uffiċjali dedikati biex jinfurzaw liġijiet relatati max-xogħol bilan li jiġi miġġielet il-prekarjat żdied. Dan ħabbru l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Parlament waqt id-diskors tiegħu dwar l-estimi għall-baġit allokat lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru għas-sena li ġejja. Filli kellna erba' biss, illum għandna 9 uffiċjali tal-compliance, magħhom hemm 2 managers compliance u għandna wkoll wieħed li huwa senior manager compliance. Altru milli mhux qed nippruvaw nagħmlu l-almu tagħna biex aħna nsaħħu l-ġlieda kontra prekarjat, biex aħna nsaħħu il-ħidma tagħna bħala dipartiment u bħala gvern li aħna naraw li l-postijiet tax-xogħol ikollhom id-drittijiet tagħhom imħarsa l-ħaddiema tagħna. Il-Ministru qabel għamel referenza għal dawk li waslu li kellu jirriżulta li fl-investigazzjoni li saret mid-Dipartiment għal Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjigi minn 10 kumpaniji hija kumpanija waħda biss li s'issa għadha mhijiex konformi mal-liġi kif suppost. Waqt l-istess seduta tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Azzopardi, li spjega kif parti essenzjali mis-somma ta' 193 miljun euro ser jiġu dedikati għall-iżvilupp tal-ħiliet tal-ħaddiema. Irridu ngħinu mhux biss lil ħaddiema li qegħdin fil-post tax-xogħol biex jiksbu il-ħiliet il-ġodda li huma meħtieġa żmien li ġej, imma rridu nkomplu nassiguraw illi żgħażagħ Maltin u Għawċin innatuhom il-ħiliet kollha meħtieġa biex jelbu kull forma ta' impediment li jista' jkun hemm biex dawn jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-Parlament, is-Segretarju Parlamentari ta' rendi kont ta' diversi fondi Ewropej li tqasmu lil diversi ministeri tal-Gvern biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-pajjiż. Fost oħrajn semma l-binjiet ġodda li qed jinbnew fl-Emkast u l-Università ta' Malta u ċ-Ċentru tas-Saħħa Ċensu Mowran f'Raħal ġdid u ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin ser jiġi inawgurat riserv osmosis ġdid fil-Gżira Awċija.